Qatt ħsibt kif il-bdot qatt ma jtajjar ajruplan qrib ieħor iżda kollha jtiru lejn id-destinazzjoni tagħhom bla xkiel, dan bis-saħħa tal-kontrolluri tat-traffiku tal-ajru li f'torri tal-kontroll fl-imqabba ikunu b'seba' għajnejn isegwu kull ajruplan li mhux biss jitlgħu jinżel fl-ajruport iżda wkoll dawk li jgħaddu mill-ispazju tal-ajru ta' pajjiżna li huwa wieħed vast. Il-kontrollur tat-traffiku tal-ajru Ray Bartolo ilu għal dawn l-aħħar 38 sena jassess b'responsabbiltà it-traffiku tal-ajruplani f'Malta. Spjegana li l-kontrolluri jaħdmu jitfit mal-bdoti u jissorveljaw l-ajruplani li jkunu tilejn u niżlin fl-ajruport u dawk li għaddu mill-ispazju tal-ajru ta' pajjiżna. Kif mistennija qalilna li x-xogħol fis-sajf fit-torri tal-kontroll jiżdied sew. Fis-sajf ovvjament ikun hawn il-summer schedule x-xogħol jiżdied. Ovvjament għax żmien tas-sajf ġifieri jiġu aktar turisti u wkoll konna cruise and fly, ġifieri jiġu turisti hawn Malta b'ajruplan biex jaqbdu cruise liner biex għall-cruises, veri dakinhar ta' ħamis u nhar ta' Ħadd prattikament jumejn iktar ikollu busy. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Air Traffic Services l-Inġinier Kenneth Kirkhope qal li t-titjiriet kummerċjali minnu lejn pajjiżna rdoppja fl-aħħar 7 snin. Għandek parti li huwa it-traffiku terminal, jiġifieri l-ajruplani li jinżlu jitilgħu minn Malta. Meta nitkellmu fuq turiżmu pereżempju dak huwa l-importanti. Nistgħu ngħidu li fl-aħħar snin dan nista' ngħid li mit-2012 li mhuwiex żmien twil ilu sa 2019 prattikament irdoppja. Kien ikollna madwar 30,000 moviment fis-sena, illum il-ġurnata qed noqorbu lejn 60,000 moviment. Dan meta teskludi l-movimenti ta' ajruplani żgħar u tal-militar. Imbagħad tqar kif il-pajjiż qiegħed igawdi wkoll minn żieda ta' ajruplani li għaddu mill-ispazju tal-ajru tagħna. Ajruplani li qed jgħaddu mill-ispazju tal-ajru tagħna li huwa kbir ħafna, jiġifieri jekk naraw l-ispazju tal-ajru, Malta bilkemm tidher tikka żgħira fih, għaliex fih madwar 600 mil fil-wisa tiegħu. Dawn kull ajruplan li jgħaddi minn dan l-ispazju rridu nikkontrollaw aħna u talli nikkontrollawh niġġeneraw revenue minnu. Dan ukoll żdied fl-aħħar snin bżieda li ġiet riflessa wkoll fil-kumplament tal-Ewropa minħabba żieda fl-attività tal-avjazzjoni. Intant waqt żjara li l-President ta' Malta George Vella għamel fiċ-ċentru ta' kontroll tal-Kumpanija Servizzi tat-Traffiku tal-Ajru faħħar il-ħidma tal-kontrolluri tat-traffiku tal-ajru li ta' kuljum iħarsu l-ħajja ta' eluf ta' passiġġiera li għaddu mill-ispazju tal-ajru Malti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.